Konferenza bit-titlu Shaping the Future National Arts Education Conference, organizzata mill-Kunsill Malti għall-Arti, laqgħet diversi edukaturi u prattikanti kulturali minn pajjiżna u anke minn oħrajn Ewropej fejn iddiskutew il-ġejjieni fl-edukazzjoni fl-arti. Dan inkluda l-iżvilupp ta' Akkademja Nazzjonali għall-Arti Viżiva u Performattiva f'Malta, bil-għan li tinbena ekosistema edukattiva soda u uniformi li tirrifletti l-aspirazzjonijiet kulturali u viżjoni sostenibbli għall-pajjiż. Fl-MCAS fraħal ġdid panel ta' esperti ta' ħarsa lejn l-isfidi u l-opportunitajiet eżistenti flimkien mal-investimenti meħtieġa biex jinbena qafas sostenibbli f'dan ir-rigward. Iċ-Ċermen Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Luke Dalli qal li din il-konferenza tagħmel parti mill-proċess ta' riċerka u konsultazzjoni dwar il-proposta għat-twaqqif ta' Akkademja Nazzjonali għall-Arti Wirja u Performattiva bħala parti mill-Istrateġija Nazzjonali tal-Edukazzjoni sal-2030. Il-Ministru responsabbli mill-Kultura f'pajjiżna u Imbonnici enfasizza dwar l-importanza ta' din il-konferenza. Li qed nagħmlu llum fejn qed niddiskutu, nanalizzaw ir-riċerka u naraw kif nistgħu ntejbu l-ħidma flimkien hija xi ħaġa li ħadħalli legat importanti ħafna għall-futur tal-ġenerazzjoni li tilgħin. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li din turija ċara tal-impenn tal-Gvern li nkompli jinvesti fit-tagħlim mhux l-inqas dak kreattiv u artistiku bħala parti integrali mill-kurrikulu nazzjonali. U naħseb li llum kien evidenti ħafna mid-diversi interventi illi rajna illi hemm l-arfin illi meta jkun hemm kollaborazzjoni f'dan is-settur partikolari nistgħu naraw evoluzzjoni li permezz tagħha nassiguraw futur mill-aqwa għal ulied dan il-pajjiż.